Il-frott li jaħdem fina li nemmnu fi Kristu, l-Ispiritu Santu, huwa l-imħabba, il-ferħ, is-sliem, is-sabar fit-tul, il-ħniena tjieba, il-fidi, il-ħlewwa u r-rażna. Wieħed minnhom, wieħed minn dawn dis aspetti tal-frott tal-Ispiritu Santu huwa s-sabar fit-tul jew il-paċenzja. Alla qed jaħdem fina tgħidilna l-Iskrittura biex jibdilna fi xbija ta' ibnu, biex insiru nixbħuh. Alla qed jagħmilna nies paċenzjużi aktar milli konna s-sena l-oħra u ta' qabel. Qed jgħallimna nġibu ruħna bil-paċenzja ma' xulxin, ma nisblux għal xulxin. Avolja forsi nkunu irritati. Qed jgħallimna li nkomplu nagħmlu dak li hu sew bil-paċenzja, bil-perseveranza, avolja jkun diffiċli għalina. U Alla qed jgħallimna wkoll nissapportu it-tbatijiet tal-ħajja mingħajr tgergir. Ħafna minnna nammettu illi għadna ma wasalniex. L-ewwel wieħed jien. Irridu nammettu li kultant taqbżilna ċ-ċinga, jekk ukoll ma ntajrux il-gasket b'kollox. Nirrabjaw għal xejn b'xejn, nirrabjaw f'ħin ħażin, nirrabjaw u nidimbu, nirrabjaw u nibqgħu rrabjati. Iva naħseb hemm fejn nikbru f'dan il-qasam, f'dan il-virtu tal-paċenzja. Għalhekk qegħdin niftħu l-ktieb, l-Iskrittura, l-kelma tal-Alla biex nitalmu minnu. Insiru nies iktar u iktar paċenzjużi. L-ewwel ħaġa li nsalmu mill-Iskrittura dwar il-paċenzja hi din. Alla tagħna li nemmnu fih huwa Alla ta' sabar li ma bħalu. Alla illi nafu li huwa ġust u nafu li huwa qaddis, li jikkastiga dnub u li jobod il-ħmieġ ta' dnub tagħna. Nafu wkoll li aħna bħala bnedmin, aħna midimbin, aħna ksirna l-liġi tiegħu, aħna noffenduh, nirritawh, nirrabjawh. Imma minflok, u din hija l-paċenzja, minflok ma Alla jaqbad u jikkastigana immedjatament ma' dnub u jibatna fil-post li ħaqna mmorru fl-infern, Alla jikkontrolla lilu nnifsu, ir-rabja tiegħu u jżomm lura li tal-ġustizzja minn fuqna. Dik hija l-paċenzja tagħna. Illi Alla kapaċi idum biex jgħadab. Ma jfissirx li qatt ma jgħadab. Għax hemm mument u mument. Imma idum biex jgħadab biex fil-frattem Alla jilħaq l-anijiet tajba tiegħu. Kif se nara? Jekk inħarsu l-istorja tat-Testament il-Qadim, meta Alla ħareġ il-poplu tiegħu bit merfuqa mill-Eġittu u qed jagħtihom il-patt permezz ta' Mosè u l-10 Mandamenti, fl-istess ħin huma għamlu oġol tad-deb, twarbu minnu u qegħdin jiffangaw fl-idolatrija u fil-ħmieġ u fiż-żena. U Alla naturalment irrabja. Kien appuntu f'dan iż-żmien ftit wara illi Alla jimmanifesta lilu nnifsu u jsemma ismu lil Mosè, il-mexxej tal-poplu, u jgħidlu hekk. Jien il-mulej, Alla li jader u jħen, idum biex jadab u kbir fit-tjieba u s-sewwa. Kien għalhekk li dakinhar li l-poplu ta' Iżrael ma qridhomx minn wiċċ l-art darba għal dejjem kif kien ħaqhom. Għax huwa Alla li idum biex jadab. U l-istess attribut tal-Alla urih għal darba 2, 3, 4, 5 tul l-istorja tagħhom. Għax poplu tal-Alla kellu l-ħabta li jitbijat minn Alla jmur fl-idolatrija u Alla kull darba jġibhom lura, jibatilhom il-profeti u jerġgħu jirrestawraw ruhom biex ftit wara jerġgħu jaqgħu fl-idolatrija u l-istorja tibqa' tirrepeti ruha. Alla hu Alla ta' sabar kbir u l-ewwel li wera s-sabar kien mal-poplu tiegħu Iżrael. Imma mhux biss, Alla juri sabar ukoll
ma' dawk li mhumiex tiegħu, mal-bqija tal-umanità. Sa mill-bidunet. Il-dinja tal-bidu ħżienet u Alla ħares fuq l-art u jara li l-ħażen tal-bniedem kien laħaq livelli mill-iktar baxxi. U issa lill-bniedem li se jibgħat dulluvju bħala kastik biex inaddaf lill-art minn dak il-ħmieġ kollu. Imma ma bagħtux mill-lum għall-għada, qabbat lil-Noe u qallu biex jibni din l-arka enormi, ġo nofs deżert. U jgħid l-Iskrittura li s-sabar tal-Alla kien jistenna fi żmien Noe li l-Bibja sejjaħlu il-ħabbar tal-ġustizzja, li kien ixandar il-ġustizzja. Waqt li l-arka kienet qed tinbena. Għal iktar minn seklu sħiħ, għal iktar minn 100 sena dam qed tinbena l-arka. Għal iktar minn 100 sena Alla dam jistabar u jistieden lin-nies jindmu biex jeħilsu l-kastik li kien ġej fuqhom. Mhux biss fi żmien id-dilluvju imma minn dakinhar sal-lum tul l-istorja kollha sa żmienna Alla jissapporti l-bniedem fil-ħażen tiegħu. Ħarsu madwarkom, iftħu l-aħbarijiet u taraw il-ħażen kontinwu l-inġustizzji li qegħdin isiru kull imkien f'kull ħin mill-bniedem. U Alla joqgħod lura, iżomm lura il-kastik li ħaqqa id-dinja. Mhux biss ngħid jien, kieku kien hekk kien tajjeb ħafna, imma Alla huwa imur oltre minn hekk, mhux biss ma jikkastigax lil ħżiena, imma jagħtihom il-ġid, jibgħatilhom ix-xita, ix-xemx, il-frott jimlielhom qalbhom bil-fer. Daqshekk hija kbira il-paċenzja tal-Alla mal-bniedem ingrat u inġust. Għaliex dan kollu? Għaliex Alla idum biex jadab, għaliex Alla idum biex jibgħat il-kastik tiegħu fuq il-bniedem? Ma jdumx il-mulej, jgħidilna Pietru, ma jagħmel lis-seħħ il-weda tiegħu bħalma jaħsbu xi ħud li jagħti idum. Għax bħalma fi żmien Noe kien hemm imdendla fuqhom il-dilluvju bħala kastik minn Alla, issa hemm imdendla fuq id-dinja it-tieni miġja ta' Kristu tal-imħallef ġust li qiegħed fil-bieb biex jagħti lil kull bniedem skont emilu. Ġifieri id-dinja taf, in-nies tad-dinja jafu li ħajjiġi tmiem u li Kristu ġej bil-ħaqq u li hemm ġudizzju, li hemm infern imdendel fuq rashom. Le, il-mulej ma jdumx ma jagħmel lis-seħħ il-weda tiegħu bħalma jaħsbu xi ħud li qed idum. Imma hu jistabar, hu jieħu paċenzja. Għaliex? Għal żmien twil magħna għax ma jridx li xi ħud jintilfu imma li l-koll jaslu għall-indiema. Din hija l-unika raġuni, din hija l-unika raġuni għalfejn Alla ma jaqbadx u jiknes il-din l-art mill-ħażen kollu, bil-bniedem kollox. Qed ikun paċenzjuż biex jagħti l-opportunità għall-indiema. Tgħidli ma mhux kulħadd jindem, mhux kulħadd jieħodha din l-opportunità fatt. U fuq dawk Alla juri mbagħad l-għadab tiegħu u xorta jimmanifesta l-glorja tiegħu fil-ġustizzja tiegħu meta hu jikkastigahom. Imma l-iskop primarju għalfejn qed idum hu dan. Jagħtik ċans għall-indiema. Għalhekk Pawlu jgħid jew tmaqdar ja bniedem il-għana ta' tjieba tiegħu kemm Alla huwa għani miegħek fit-tjieba tiegħu. Bliema mod qed jurija din it-tjieba? Fis-sabar tiegħu u d-dewmien għall-għadam għax ma tafx li t-tjieba tal-Alla tmexxik għall-indiema. L-Iskrittura tindirizza lil bniedem li jibqa' jippersevera fid-dnub u tgħidlu għaliex qed tagħmel hekk? Għaliex qed tieħu vantaġġ mill-paċenzja li qed juri Alla miegħek? Taħsibx għal sekonda illi l-paċenzja tal-Alla hija liċenzja għalik biex tkompli taffeċ fid-dnub. Hija l-unika opportunità li fadallek biex tindem id-nubietek, iddur lejh u tikseb is-salvazzjoni. Issa huwa il-mument tal-ħniena, il-mument tal-grazzja. Hu din l-opportunità. Għalhekk il-profeta b'qalb maqsuma jgħid fisem Alla ċartu qalbkom u mhux ħwejjiġkom.
U duru lejn il-mulej Alla tagħkom għax hu twajjeb u ħanin il-mulej, idum biex jadab u mimli ħnina. Dini l-opportunità li għandek jekk inti qatt ma rsaqt lejn Kristu għal maħfra, dini għal moment li inti ddur biex tikseb is-salvazzjoni. Għada mhux garantit għalik. Il-paċenzja ta' Alla deret matul l-istorja kollha, imma deret b'mod brillanti fl-inkarnazzjoni ta' Ibnu Ġesu. Meta Ġesu ġie fid-dinja wera il-paċenzja ta' Alla. Ibda biex il-mulej Ġesu li mallem kellu 12 student miegħu u kienu diffiċli biex jifhmu xi ħaġa. Sal-aħħar ġurnata li kien magħhom ma setgħu jifhmu xejn. La jifhmu xi tfisser l-umiltà, la xi tfisser li hu kellu kien jeħtieġ li jmut, imma baqa' jgħallimhom u jirrepeti magħhom isu għallim tal-kindergarten li jibqa' ma' dik it-tifla, dik it-tifel li ma jistax jaqbad l-ewwel numru l-ewwel itri, jippersevera magħhom sakemm talmu. U fl-aħħar talmu, mbagħad kienu huma jmisshom li jgħallmu lil ħadd ieħor. Wera paċenzja magħhom, ma b'mod partikolari Kristu wera dik il-paċenzja meta ġie arrestat. U meta tellaħ l-ewwel quddiem Kajfas il-qassisi kbir u mbagħad quddiem Pilatu. Ġas naqralkom żewġ porzjonijiet. Uħud bdew jobsqulu. Immaġina x'għad jobżoqlok f'wiċċek. Jirrabjak. Tirreaġixxi għalih. Uħud bdew jobsqulu. U jagħmdulu wiċċu. U jagħtuh bil-pon u jgħidulu obsor min. U l-qaddejja tagħh daqqiet ta' ħarta. Aktar il-qudiem. U s-soldati ħaduh fil-bitħa msejħa Pretorju. U sejħu flimkien il-qata kollha u libsuh il-porpra u nisġu kuruna tax-xewk u qegħduha madwar rasu u bdew iselmulu Muslim, Sultan tal-Lut. U taħ fuq rasu bil-qasba u besqulu u huma jinżlu arkubtejhom imuh. U wara li ddieħ u bih neżżawh il-porpra u libsuh wejġu u ħarġuh biex isalbuh. U sa dan attant Kristu bħal naġa quddiem min iġizza ma fetaħx fommu. Paċenzja. Imbagħad qal Ġesu, iva mbagħad tkellem. U x'kienet l-ewwel kelma rrekordjata fil-Vanġeli li qal? Missier, aħfrilhom. Għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. U ftit sigħat wara l-aħħar kelma li qal sakemm kien f'din id-dinja qal Missier, fidejk nerħi l-ispirtu tiegħi. Dik hija l-paċenzja ta' Ġesu. Li kien lest li jsofri, ibagħat inġustizzja, mhux għax ma kienx kapaċi jiqfilhom, mhux għax ma kienx kapaċi jaħrab minnhom, mhux għax ma kienx kapaċi jikkastighom, seta' imma Ġesu kien paċenzjuż. Żamm. Għaliex? Għax qalbu kienet mimlija imħabba lejhom, għalhekk talab il-maħfra lihom. Għaliex kien kapaċi jissapporti? Għax kien jafda fil-missier fidejk nerħi l-ispirtu tiegħi. U kif għamel matul ħajtu kollha, Kristu reħa ruħu fidejn il-missier. U din hija l-eżempju għalina ukoll. Illum kif jgħidilna Pietru, jekk meta tagħmlu sewwa issofru bis-sabar, dan ikun joġob lil Alla. Għax għal dan kontum msejħin, għax Kristu wkoll bagħat għalina u ħallilna turija biex timxu wara l-passi tiegħu u li meta li m'għamel ebda dnub u ma nstab ebda erq fommu u li meta kien imajjar ma raġax għajjar li bata u m'għeddiċ imma reħa ruħu fidejn dak li jagħmel il-ħaq bis-sewwa. Dik kienet iċ-ċavetta. Kristu reħa lilu nnifsu fidejn Alla l-missier u jekk aħna kapaċi nerħu lil nfusna u l-futur tagħna u l-ġustizzja li aħna nixtiequ fidejn Alla nkunu kapaċi f'din id-dinja imbagħtu, insofru, nieħdu paċenzja anke quddiem l-inġustizzja. Mhux biss inġustizzja li tiġi minn nies ħżiena, imma rrid insemmi wkoll fil-providenza t'Alla, Alla
jibgħat il kull wieħed u waħda minna ċirkostanzi diffiċli. ċirkostanzi diffiċli. Min minna jista' jgħid għax jiena plain sailing tul ħajti kollha? Le. Kull wieħed minna fil-providenza talla għandu jew xi marda, jew xi ċirkostanzi diffiċli fid-dar, il-kol kemm aħna imsejħin biex imbagħtu. U jalla nagħmlu dan, jalla nissapportu it-tbatija billi nerħu lilna nfusna f'idejn Alla. Anke biex tagħmel it-tajjeb din id-dinja trid ikollok wisq paċenzja. Nistqar magħkom illi jiġu mumenti illi inħossni naqta' qalbi u ngħid imma dan kollu għal xiex. U jkollok ftit ittajjar kollox. Kemm il-ftit tal-ħidma li nagħmel fil-Knisja, kemm bħala missier fid-dar ma' wliedi, kemm bħala x-xogħol tiegħi bħala tabib, jiġu dawk il-mumenti kif ċert li kulħadd jesperjenzhom. X'iżomni illi nerġa' niġi f'sensija u nqum u nkompli? Il-Bibja tgħidilna ħalli ma ngħajjewx nagħmlu t-tajjeb. Jekk ma nintelqux, naħsdu meta l-ħsad jasal f'waqtu. Dik hija r-raġuni għalfejn nibqgħu. Jekk ħadd tfittex il-frott issa, waqt li għadek qed tiżra u għadek qed tgħaddi il-ful, tista' ssib wisq frott bħalissa kull ma tara dawk il-fjuri jew dawk l-imżiewiet żgħar. Ftit li xejn. Imma ippersevera, kompli. Tiġi x-xita, nsaqqu, fl-aħħar jiġi żmien tal-ħsad u dak li qed jgħidilna, komplu għamlu t-tajjeb, ipperseveraw fit-tajjeb, ħudu paċenzja, ibqgħu għaddejjin, fl-aħħar mill-aħħar ħajjiġi l-mument tal-ħsad. Stabru mela ħuti. Sal-miġja tal-mulej. Emmu l-jum tal-ħsad, il-miġja tal-mulej. Ara l-bidwi jistenna l-frott prezzjuż tal-art u jistennieh għal żmien twil bis-sabar. Saba jkollu x-xita bikri jew x-xita mwaħra. Stabru intom ukoll. Wettqu qalbkom, ġifieri għamlu kuraġġ. Qawwu qalbkom. Għax il-miġja tal-mulej orbot. L-aħwa aħna msejħin għal din il-ħaġa. Illi f'din id-dinja rridu nbagħtu, rridu nipperseveraw, rridu nibqgħu nagħmlu tajjeb għalkemm kultant ma nħossunux li għandna ftit, ejja nimxu il-mulej wedna meta jiġi hu se jippremjana ta' kollu li nagħmlu għalih. Kelma oħra fuq is-sabar. Illi Alla irriedna nkunu paċenzjużi ma' xulxin, kemm bħala nsara fil-Knisja, kemm jekk aħna fid-dar, kemm jekk aħna fuq ix-xogħol, irridu nkunu paċenzjużi ma' xulxin. Il-bsu mela bħala l-mażulin talla, għaddisin u maħbubin, qalb ta' ħniena, it-tjieba l-umiltà tal-moħħ, il-ħlewwa, is-sabar, is-sapportu lil xulxin u waħfru lil xulxin jekk wieħed għandu xi jgħid mal-ieħor. Bħalma ħafrilkom ukoll il-mulej, hekk ukoll għamlu intom. Din hija l-libsa li għandna nilbsu filgħodu. Meta qomna u ġejt biex ilbes dawn il-virtujiet. Qalb ta' ħniena, it-tjieba, l-umiltà, il-ħlewwa, is-sabar. U tinnota sekonda illi is-sabar meta jissemma fl-Iskrittura ma jissemmix waħdu. Bħal donnu jżomm dejjem l-istess klikka ma l-istess klikka ta' virtujiet, mal-umiltà, mal-imħabba, mal-maħfra. Tgħidli kif nista' ma nirrabjax ma dik jew mal ieħor. Ftakar fl-umiltà l-ewwel nett. Ftakar kemm ħaddieħor qed jieħu paċenzja bik u taħsibx li inti, il-perċimis tal-paċenzja. M'intix. Ħaddieħor qed jieħu paċenzja bik ukoll. U jekk l-ebda bniedem mhux qed jieħu paċenzja bik, Alla qed jieħu paċenzja bik. Minn meta twilit sal-ġurnata tal-lum, ma' kull dnub li għamilt, ma' kull istinazzjoni ta' moħħok, ma' kull darba li inti ksirt il-liġi tal-Alla, Alla ħa paċenzja u hija tieħu paċenzja bik. X'inhu mela allura int m'intix kapaċi tieħu naqra tikka paċenzja
hu boħtok, martek, bżewġek, bil-kollega tiegħek fuq xogħol. L-umiltà u wkoll l-imħabba. Jiena nara lil mara tiegħi ma' tfal speċjalment meta kienu żgħar tipprova tgħallimhom xi ħaġa. U min iwaqqal lapes, u min jiskantalek lem, u ma toqgħodx attent, jitlalek. Imma le. Tissapporti, tieħu paċenzja kultant jitlala wkoll. Ma by and large, tieħu paċenzja biex tgħallimhom jiktbu, jaqraw. U llum imorru fis-sodda bil-ktieb f'idhom kapaċi jaqraw ktieb u jieħdu post. Għaliex? Grazzi għal frott tal-paċenzja li ħadet ommhom magħhom. U tgħidli ma fi ħadet paċenzja. Naħseb kelma waħda hemm. Raġuni waħda li ħadet paċenzja bija hi li tħobbhom. Ja għażla tiegħek li jiena rrid inħobb il dak il-persuna, ħanurih li nħobbu billi nkun paċenzjuż miegħu. Bib, Alla tagħna u Alla ta' sabar li ma bħalu. Alla kien u għadu jkun paċenzjuż magħna, aħna li nemmnu. U fil-każ tagħna mhux biss ippospona l-kastik, imma ikkanċella il-kastik li kien devut lilna. Ħasru. Meta bagħat il-libnu Ġesu biex imut fuq is-salib. Bitpatti għalma bitna. Aħna ulied dan Alla. Alla li ħa paċenzja magħna. Ejja aħna nkunu wkoll paċenzjużi ma' xulxin. Ejja wkoll nkunu paċenzjużi fil-tiġrib tal-ħajja, illi Alla fil-providenza tiegħu ħatru għal-ġid tagħna. Kieku kellna nażlu aħna jekk ngħaddux mill-inkwiet u mit-tiġrib probabbli nażlu li le, min jieħu gost bit-tiġrib fih innifsu, imma Alla fl-erf tiegħu ħatar it-tiġrib u tbatija għal-ġid tagħna. Biex ikabbarna, biex jallimna l-paċenzja, biex jagħtina karattru, biex jagħtina tama. Din hija s-sejħa tagħna f'din id-dinja. U kemm huwa sabiħ l-aħwa, meta aħna f'ċirkostanzi diffiċli nipperseveraw u nbirku lil Alla, b'kuntrast ma' dak li ġara f'Eden, meta l-bniedem f'ambjent perfett ribella kontra Alla. Meta aħna l-aħwa, meta aħna l-insara nissapportu bis-sabar, nkunu qegħdin nuru il-ħidma tal-Ispirtu Santu fina li qed jibdilna fi xbija ta' ibnu, jkun qed juri illi aħna postna mhux hawn, imma postna hu fejn qiegħed Kristu fid-dar tal-Missier fis-sema. Amen.